Tul is-snin il-Partit Nazzjonalista poġġa l onestà politika bħala pedament li fuq u jfassal il-programmi politiċi tiegħu. Waqt l-ewwel diskussjoni politika fl-attivitajiet tal-indipendenza fil-Belt, l-onesta u l-mod kif din tkun imwetqa mill-politiċi kienet diskussa fid-dettal b'diversi interventi. Eril Kutajjar, sostna li l-onesta hi marbuta mas-sewwa. Dan il-fat huwa inkwetanti ħafna meta jkollok nies illi qegħdin jieħdu ċertu karigi u ċertu postijiet mhux għax huma kapaċi f'dak il-kamp imma għaliex huma huma ħbieb. Kallima oħra, <Oreo> Marija Attart, sostnit <Zeit> li l-ambjent kien wieħed mis-suġġetti trattat bi priorità mill-Oppożizzjoni. Settur li fih il-Gvern jinsab bla roadmap. Għanna problemi li ħafna mid deċizjoni li jett ma short term, bla vizjoni fit tul għanna problemi ta' nis li jett jihdu deċiżjonijiet um, li mu integrati vizjoni u strategija sħiħa, u fejn għandek l-ambien mux kustjoni bħal masmajna dal ħar li tamel mizura, tiftaħ li skjel kmini biex inti tnaqqas trafiku traffiku ma, -ma taħdim xek. Iż-żagħżugħ wejn żara sostna lill-politika imibnija kol fuq il-politiċi onesti. Nispera li l-poplu Malti għawċi jaraf kemm tibni bnidem onest u timxi politika nadifa. E Ngħidlek għamel kuraġġ, ibqa' e sejer kif inti sejer, ħalli fin qasmin tlet oħra narawk il-Prim Ministru. Ġanis Katkuti għalet l-politika tal-partijt nazjonalista miex i biss fuq il-kizba tal-voti. Jina fdal partijt rajt nis li juma onesti li l est li għajdu le, l est li jitilfu l-voti, pero man nis li juma bħalna jinżel ta' jiebħafna dan il-partijt, għax nafu li dan il-partijt mux qed jajdinna eh, xinija l-way forward biex joġobna jew biex ja ġevolana u joħdinna l-vot għana. Ejmi Kamilleri Zara torbot irrita tajba u korretta ma l-onesta fil-politika. Ġiġa affarijiet li l-onesta hija vera importanti li għandu jkollok rida tajba, ġi l-onesta għandu tkun bazata fuq għafas propju ta' rida tajba. Għall-istudent Kristel il-gvern laborista mux onest mal-poplu, għax mażam kelmtu. Partit li ma jkun onest jitlef il-fiduċa tal-poplu. Jista jirbaħ fil-immediat, jirbaħ fit voti forsi jiva jirbaħ l-elezzjoni, pero in the long run il-poplu kollu jibati. L-imprenditur Ivan Bartolo jemmen fil-valuri ta' sajmin buzuttil bħala politiku onest u integru. Kien hemm żewġ valuri li kulħadd għal daw kuma the definition of a leader, onesta u integrità. U f'min fakruk. Simon Bozutil. bil-ġenerali fost il-kellima kolla li sostnu -no, li l-onesta politika ma tinxtarax tarax mil-politici. Izzatin tinkiseb politika onesta mibnija fuq il-ġenwinita u trasparenza.